gift of wisdom, that we seek you alone. Come with your fire, our true desire. Come, Holy Spirit, come.
fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ejja Spiritu Qaddis ta' Alla. Ejja Spiritu Qaddis ta' Alla, imla l-qlub tal-fidili tiegħek. Ħeġġeġ fihom in-nar ta' mħabbtek. Ejja Spiritu Qaddis ta' Alla, għatina d-doni tiegħek tal-erf, il-fema, il-kunsill, il-qawwa, x-xjenza, l-pjetà, il-biża' ta' Alla. Ejja Spiritu Qaddis ta' Alla, rattab il-qlub jibsa. Ejja Spiritu Qaddis ta' Alla, għati l-ħajja fejn hemm il-mewt. Ejja Spiritu Qaddis ta' Alla, imla fejn hemm il-vojt. Qawwi fejn hemm id-djufija. Inti li tgħix fis-Saltan, flimkien ma' Alla l-Missier u mal-Iben, intalla t-Trinità, Alla waħdek kbir u għoli, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal jum 50, huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tariħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xilut nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Mal-instama dan il-ħoss inġabret kottra kbira, il-koll imħawdejn, għax kull wieħed minnhom kien qiegħed jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Miblu għejn u mistaġbin bdew jgħidu dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilija. Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sien art weridu. Partin, Medin u Elamin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċja, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, minn Panfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lutu kemm Proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom ixandru bl-ilsna tagħna l-ġubijiet ta' Alla. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Il-lejla tajba lil kulħadd u l-festa tajba lil kulħadd. Jalla il-festa tal-lum niċċelebrawha fid-djar tagħna u fil-qalb tagħna kull wieħed u kull waħda minnha. Il-festa li tfakkarna li l-koll kemm aħna amara dar fejn jammar l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Imma aħna qed nitkellmu minn fantasija, aħna qegħdin nitkellmu minn maġija, aħna qegħdin nitkellmu minn immaġinazzjoni, jew qegħdin nitkellmu minn realtà, minn dak li hu veru. Veru li aħna amara tal-Ispirtu Santu, veru li l-Ispirtu ta' Alla qiegħed fik, qiegħed fija, veru. Ħanatikom xi sinjali żgħar. Illi tant qegħdin ma' wiċċna, tant ngħixuhom illi ma nindunawx bihom. Tafu intom li kull ħsieb tajjeb li ġiek matul il-ġurnata tal-lum u dejjem huwa ispirazzjoni tal-Ispirtu Santu. Taf int li kull darba li tqanqalt ġo fik biex tħenna l xi ħadd, dak huwa il-ħoss tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla fik. Taf int li kull darba li ġejt imbuttat minn ġewwa biex tgħid il-verità huwa l-Ispirtu ta' Alla li qiegħed jaħdem fik.
Taf int li kull darba li ippruvajt tieħu paċenzja forsi b'min iqabbiżielek, forsi bit-tfal tiegħek, forsi bil-mara tiegħek, bil-raġel tiegħek, forsi bil-ġenituri tiegħek. Taf int li dak l-Ispirtu ta' Alla li jammar fik. Taf int li kull darba li ġiek il-ħsieb u forsi ippruvajt twettqu li taħfer lil xi ħadd li weġġek, taf int li dak hu l-Ispirtu ta' Alla fik. Taf int li jekk bħalissa għażilt iddeċidejt li tieqaf biex tisma' il-kelma u għall-Ispirtu ta' Alla li jibbuttak, li immotivak minn ġo fik biex toqgħod u tisma' bħalma għadu id-dixxiepli fil-qari tal-lum li għadna kif smajna u rċevew l-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Allura qegħdin nindunaw kemm dan l-Ispirtu ta' Alla li aħna nitkellmu fuqu bħala xi ħadd barrani, bħala xi ħadd li m'għandux jaqsam magħna, qegħdin nindunaw kemm hu magħna, kemm hu minn ta' ġewwa, kemm hu fil-qalb, fl-interjorità tagħna. L-Ispirtu delikat li ġieli semmejna, ġieli tkellimna fuqu, l-Ispirtu li ma jagħmilx storbju, l-Ispirtu li għalkemm hu qawwi imma fl-istess waqt iħallina fil-libertà, allura nistgħu nażlu jew ma nażlux dak li hu jixtieqna nagħmlu. L-Ispirtu ta' Alla li qiegħed fina. U allura l-festa tal-lum hija l-festa tiegħi u tiegħek. Hija festa li tistedinna nagħmlu wisa. Nippruvaw inwessow kemm nistgħu il-qalb tagħna. Ħalli l-Ispirtu ta' Alla li diġà qiegħed fina li aħna rċevejna permezz tal-mamudija, permezz tal-griżma, minnu saċerdot bħali permezz tal-ordinazzjoni u minnu miżewweġ permezz ukoll ta' dak li llum jgħidulu siġill tas-sagrament ta' żwieġ. Dan l-Ispirtu ta' Alla li diġà qiegħed fina nagħmlulu l-wisa ħalli jinfet il-kantunieri kollha tal-personalità u tal-esperjenza tal-ħajja tagħna biex tassew ngħixu to the full fil-milja tagħna. Dan hu dak li jixtieq l-Ispirtu. Għalhekk l-Ispirtu jixtieq jgħix fina biex jagħtina l-ħajja tiegħu, il-ħajja sabiħa, il-ħajja tal-ottimiżmu, il-ħajja tal-paċi, il-ħajja tal-fer. U qabel ma nibdew nirriflettu hekk ftit fid-dettall fuq is-silta tal-lum, hekk nixtieq nistedinkom biex tirriflettu fuq xi ħaġa oħra. Hawn xi ħadd minna li bħalissa qiegħed jisma' li jħoss il-bżonn ta' xi bidla f'xi area, f'xi parti partikolari tal-ħajja tiegħu? Hawn xi ħadd minna li jħoss dan il-bżonn? Ejja nitolbu lill-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Għax jekk aħna ma nkunux imdawlin minnu biex naraw l-aħjar, is-sabiħ, dak li hemm jistennina li huwa aħjar minn dak li qegħdin fih bħalissa, allura ma jkollniex il-qawwa li ninqalgħu minn dak li jimdorrijin bih. Anki jekk dak li jimdorrijin bih mhux jikkuntentana. Nafu li hu ħażin. Fl-aħħar mill-aħħar jispiċċa biex idejjaqna, biex jagħmilna iktar negattivi imdejqa bil-geddum aktar milli nkunu qegħdin nixtiequ jew nistennew. Ejja nitolbu lill-Ispirtu Qaddis illum f'dan il-jum ta' Pentekoste biex jiġi fil-qalb tagħna bil-qawwa kollha tiegħu ħalli jagħtina din is-saħħa, din l-enerġija biex nagħmlu l-bidla. Mhux faċli l-bidla fil-ħajja tal-bniedem. Biex nagħmlu l-bidla għandna bżonn ta' żewġ affarijiet. L-ewwel qabel kollox niddejqu bis-sitwazzjoni li qegħdin fiha bħalissa, nindunaw li s-sitwazzjoni li qegħdin fiha mhix l-aħjar waħda, nindunaw li nistgħu nkunu aħjar. Din hija l-ewwel sors, l-ewwel għajn tal-bidla. Imbagħad it-tieni għajn tal-bidla, it-tieni imbuttatura tiġi
meta diġà nibdew nilmħu kemm inkunu aħjar meta ninbidlu skont kif jixtieqna l-Ispirtu ta' Alla. U allura din il-festa hija festa tiegħi u tiegħek. Din il-festa mhix biss ċelebrazzjoni ta' dak li diġà hemm fina, imma hija ċelebrazzjoni tal-maturazzjoni tagħna. Fi kliem ieħor, hija festa li tixtieqna ħafna aħjar milli aħna. Hija festa li bija permezz tagħha Alla qiegħed jgħidilna jien nixtieq ħafna affarijiet isbaħ għalikom minn dak li tixtiequ intom. Jien nixtieq li tkunu ħafna aħjar minn kif qegħdin bħalissa. Ejja nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Qaddis biex kif lil dawn id-dixxiepli, dawn in-nies li kienu magħluqin, li kienu miġburin flimkien iva imma mbeżżejn, meta jinżel fuqhom jimlihom b'qawwa b'enerġija biex jensa berf. Ibiddilhom tant li din il-bidla li saret fihom tidher ukoll minn barra. U mhux biss tidher minn barra fis-sinjali tar-riħ qawwi jew tal-isna tan-nar, imma din il-bidla tittieħed tant illi ħafna nies oħra jinbidlu. Tant illi fl-aħħar tal-kapitlu 2, fl-aħħar ta' din il-ġrajja, ikunu 3,000 dawk f'Ġerusalem illi jemnu, illi jsiru dixxiepli. Meta wasal jum 8 il-50 huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. Mela l-ewwel qabel kollox, San Luqa li qiegħed jikteb l-Atti tal-Apostli jgħidilna il-meta. U il-meta 8 il-50 għandu importanza kbira fil-ġrajja li qegħdin nirriflettu fuqha. Għalli ma raġuni. Pentekoste 8 il-50. 50 jum wara lejt. Din kienet festa mhux Kristjana, l-ewwel qabel kollox kienet festa Ludija. Il-festa bil-Griek ta' Pentekoste, bil-Ludi il-festa tal-Xevaot jew tal-ġimat. Is-seba' ġimat, 7 għal 7 jagħmlu 49. Il-50 jum mhux hekk, huwa il-jum li jimmarka il-festa ta' Pentekoste. U f'din il-festa il-Lut kienu jfakru żewġ affarijiet importanti. L-ewwel u qabel kollox, kienu jfakru ir-rat ta' ħajr lill-Alla għal frott bikri għal bikri. Kemm tal-bejjem kif ukoll tas-siġar. Huwa żmien bħalissa il-frott il-bikri. U allura hija festa illi oriġinat iktar milli f'kuntest reliġjuż, iktar milli fil-kuntest tat-Tempju ta' Ġerusalem, oriġinat fil-kuntest rurali, oriġinat fil-kuntest tal-bidja, jiġifieri festa primittiva, antikisma, antika ħafna. Imma ma' din il-festa biex ngħidu hekk tal-Eliqi, ma' din il-festa tar-raba u ma' din il-festa tal-imqajel tal-bejjem li jweldu l-ulied tagħhom, il-Lut jagħmlu festa oħra illi fiha jfakru il-frott bikri l-iktar importanti, il-frott prinċipali. Il-frott prinċipali, ir-rigal prinċipali, id-don prinċipali li Alla jagħti lill-poplu Ludi huwa id-don ir-rigal il-frotta tal-10 kelmiet, l-10 mandamenti mill-muntanja Sinaj. U allura dawn iż-żewġ tifkiriet, it-tifkira tal-frott il-bikri, flimkien mat-tifkira tar-rigal, tad-don, tal-kelma, tal-10 kelmiet, il-kmandamenti ta' Alla, it-toraħ, f'jum Pentekoste jagħmlu ħafna sens biex nistgħu nifhmu il-ġrajja tal-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli, fuq il-Knisja u fuq kull wieħed u fuq kull waħda minna. Għaliex? Għax San Luqa rid jgħidilna iva, ir-rigali l-kbar ta' Alla huma il-frott tal-Eliqi, huma uliet il-bejjem, iż-żar tal-bejjem, iva, il-frott per eċċellenza, ir-rigal per eċċellenza ta' Alla huwa il-kelma tiegħu mogħtija mis-Sinaj, imma l-ikbar rigal li jisboqhom il-koll l-ikbar don illi Alla jagħti lill-bnedmin
u għad-don tal-Ispirtu tiegħu. Ejja nippruvaw nifhmu ftit, jiġifieri Alla jagħtina l-Ispirtu tiegħu. Bħalli kieku dan Alla qal, irrid nagħti il-mod ta' kif nirraġuna jien, irrid nagħti il-mod ta' kif inħoss jien, irrid nagħti il-mod ta' kif inħobb jien, irrid nagħti il-mod ta' kif niġġudika jien, irrid nagħti il-qawwa li hemm ġewwa fija li tgħin nagħmel dan kollu inħobb, niġġudika, nara dan kollu irrid nagħtih lill-bniedem. Din l-enerġija, dan ir-ruħ, dan ir-rwaħ, dan il-motor, din il-magna illi bija jaħdem Alla, jien irrid nagħtiha lill-bnedmin. Ara kemm festa kbira l-festa tal-lum. Kull wieħed u kull waħda minna għandu din l-enerġija, din il-qawwa, dan il-mod kif jara, fil-mod kif iħoss, il-mod kif iħobb Alla. U dan tawulna propju fil-ġrajja ta' Pentekoste. U dan qiegħed fina kull wieħed u kull waħda minna, kif semmejna fil-bidu ta' din ir-riflessjoni, jista' jagħti prova ta' dan li qegħdin ngħidu. Kull wieħed u kull waħda minna bil-ħajja tiegħu, it-tajjeb tiegħu, il-pożittiv tiegħu, il-ħsibijiet sbieħ tiegħu mhumiex għajr sinjal ta' din il-preżenza, ta' dan ir-rigal kbir, din il-magna, din l-enerġija ta' Alla li joġbu jagħtina fl-Ispirtu Qaddis tiegħu. U allura dawn kienu il-koll flimkien f'post wieħed, jgħidilna l-Atti tal-Apostli. Il-koll flimkien f'post wieħed. Min kienu dawn in-nies? Ħafna drabi aħna moħħna jmur mill-ewwel fuq 12 l-Apostli u Marja flimkien magħhom, però kieku jkollna mmorru għall-ewwel kapitlu, aħna hawnhekk qegħdin fit-tieni kapitlu tal-Atti tal-Apostli, nindunaw li fl-aħħar tal-kapitlu għandna flimkien miġburin mhux biss 12, mhux biss lil Marja magħhom, imma il-koll kemm huma jgħoddu 120, dawn il-120 ruħ. U għaliex importanti dan in-numru? Importanti dan in-numru għax Salluqa jrid jurina li l-Ispirtu ta' Alla mhux biss riservat għal min huwa apostlu, għas-saċerdoti jew għall-isqfijiet jew għall-kapijiet tal-Knisja, le. Imma l-Ispirtu ta' Alla hu dritt ta' kull Kristjan, ta' kull Nisrani. L-Ispirtu ta' Alla jammar f'kull wieħed u f'kull waħda minna. B'mod differenti iva, imma jammar f'kull wieħed u f'kull waħda minna. U allura għalhekk il-koll flimkien f'post wieħed. U hawnhekk Salluqa wkoll hekk mod sabiħ ħafna fi kliem sempliċi jurina l-ugwaljanza li kien hemm fl-ewwel komunità Nisranija. M'hemmx distinzjoni bejn awtoritajiet, bejn saċerdoti, bejn isqfijiet u papiet u l-Kristjani kollha. Imma l-koll flimkien, kulħadd bil-karizma tiegħu, imma l-koll flimkien u l-koll kemm huma importanti, kull wieħed u kull waħda minnhom fir-rol tiegħu. X'jiswa li jkun hemm assejs jekk ma jkunx hemm l-insara? X'jiswa li jkun hemm misqof jekk ma jkollux assisejn? X'jiswa li jkun hemm papa jekk ma jkunx hemm nies li jemmnu? Il-koll kemm aħna neċessarji, indispensabbli fil-komunità ta' Ġesu, fil-komunità ta' dawk li jemmnu. U allura dan il-vers sempliċi l-koll flimkien f'post wieħed jagħtina dan is-sens ta' komunità, dan is-sens ta' importanza individwali, kull individwu importanti, u dan is-sens ta' ugwaljanza. Il-koll flimkien għandna dinjità tagħna għalkemm differenti. U Salluqa jagħti deskrizzjoni ta' kif jiġi dan l-Ispirtu ta' Alla fuq dawn id-dixxipli. Isemgħu kemm jirrakkonta b'mod sabiħ u fl-istess ħin kemm huwa attent għall-kliem għax kull kelma li jgħid għandha tifsira. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarih qawwi u mela id-dar kollha fejn kienu qegħdin. Mela l-ewwel qabel kollox Salluqa jitkellem fuq dak li għandu x'jaqsam mas-sens ta' smieħ. Imbagħad se jitkellem fuq dak li għandu x'jaqsam mas-sens tal-ħars.
U l-ewwel li ġara x'kien? X'semgħu id-dixxipli? L-ewwel qabel kollox dak li ġara kien f'daqqa waħda. F'daqqa waħda. U din hija kwalità ta' Alla, prerogativa ta' Alla. Alla jidħol fil-ħajja tal-bnedmin f'daqqa waħda. U kultant aħna nistgħu nindunaw iktar bil-preżenza tiegħu fina meta ikun hemm propju din il-bidla f'daqqa waħda. U ibqgħu ċerti li kull wieħed u kull waħda minna. Kull wieħed u kull waħda minna. Jekk jħares lura lejn l-istorja tiegħu jinduna li kien hemm dan il-mument li f'daqqa waħda ħass li Alla daħal iktar bil-qawwa fil-ħajja tiegħu. Forsi kien mument ta' talb. Forsi kien mument ta' smih tal-kelma tal-Alla. Forsi kienet xi Ewkaristija. Forsi kien mument li kont id-dar titkellem mar-raġel jew mal-mara, jew tgħid kelma lit-tfal. Forsi kont qed tisma' xi ħaġa fuq ir-radio, forsi kont qed taqra ktieb. Imma iktar minn darba żgur fl-istorja tiegħek, f'daqqa waħda, indunajt, għax Alla jkun ilu jaħdem ħafna fil-ħajja tagħna fir-ruħ tagħna, imma aħna nindunaw bil-preżenza tiegħu f'daqqa waħda. Dik li ngħidula intuizzjoni, ħafna drabi intuizzjoni emotiva. Jiġifieri bis-sentimenti tagħna, dak li nħossu, nindunaw li ġrat xi ħaġa fina. Nindunaw li ġrat xi ħaġa ta' importanza illi xi ftit jew wisq tħalli bidla fil-qalb, fil-moħħ, fil-ġisem, fil-persuna tagħna. Mela f'daqqa waħda. Interessanti għax Salluqa jkompli, ġie mis-sema ħoss bħal tarieħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. Mela l-ewwel qabel kollox ġie mis-sema ħoss kbir. U dan il-ħoss bħal jgħidilna Salluqa bħal tarieħ qawwi. Għalfejn ixebbaħ il-ħoss mar-riħ qawwi. Għax kemm il-ħoss u kemm ir-riħ huma sinjali ta' qawwa, sinjali ta' enerġija, huma sinjali ta' moviment, ta' xi ħaġa li titħarrek, ta' xi ħaġa li ma tibqax bħal qabel. Hekk aħna il-Malti tagħna jgħinna. Għaliex għax aħna biex ngħidu dak li jmexxi lill-bniedem minn ġewwa ngħidu l-kelma ruħ. Hija l-istess kelma kważi li ngħidu għall-Ispirtu Santu bil-lingwa oriġinali, ruwaħ. Jew inkella riħ qawwi. L-Ispirtu ta' Alla huwa r-ruħ, huwa r-riħ, huwa r-ruwaħ li jmexxi lill-bniedem, imexxi lil kull bniedem minn ġewwa. U dan l-Ispirtu ta' Alla jimla id-dar kollha fejn kienu qegħdin. Din il-prerogattiva, din il-kwalità ta' Alla, dan l-aġġettiv kontinwu li jakkompanja lil Alla li kull fejn ikun jimla kollox. Jekk tiftakru meta rriflettejna fuq il-fwieħa ta' dik il-mara midimba, San Ġwan jgħidilna li jimliet id-dar kollha fejn kienu qegħdin. Anki hawn dan il-ħoss, dan ir-riħ, din l-enerġija timla id-dar kollha fejn kienu qegħdin. Hekk Alla jinfet anki fejn il-bniedem jidirlu li ma jistax jinfet. Hekk kemm ta' tama, kemm ta' kuraġġ, kemm iridu nkunu ottimisti jekk inħallu lill-Ispirtu ta' Alla jaħdem fina. Ħafna drabi ċertu sitwazzjonijiet tal-ħajja li nkunu qegħdin ngħixu. Kemm naqtu qalbna minnhom. Kemm naqta' qalbi pereżempju li t-tifel jew it-tifla jew dik il-persuna jew forsi jien stess għandi diffikultà, forsi għandi vizzju li ma nistax nelbu. Kemm naqta' qalbi kultant u ngħid impossibbli, jien magħmul hekk, dik magħmula hekk. Le, dan ir-riħ qawwi kapaċi jimla id-dar kollha anki fejn idejk ma jwaslux, anki fejn moħħok u l-immaġinazzjoni tiegħek ma tasalx. Dan ir-riħ jidħol u jinfet kullimkien, anki fil-qalb li inti jidirlek li hija jibsa,
li inti jidirlek li mhux se titħarrek, l-Ispirtu ta' Alla kapaċi jħarrika. Hekk sa ftejt xurilu, min kien jgħid li d-dinja kollha se tingħaqad flimkien u se tinġabar biex tipprova ssolvi problema. Min kien jgħid sa ftit xurilu illi d-dinja kollha, inklużi dawk il-pajjiżi illi ma tantx kienu jaqblu qabel, id-dinja kollha b'enerġija waħda issa sħiħa qed tipprova tagħmel kull ma tista' biex issalva l-pjaneta, biex tieħu ħsieb id-dar fejn qegħdin ngħixu. Min kien jaħseb sa ftit ilu li ċertu mħuħ, ċertu rjus jibsa jista' xi ħadd idawwarhom, jista' xi ħadd irattabhom. Interessanti kif jaħdem Alla, il-modi li bihom jaħdem Alla. U nistgħu nibqgħu sejrejn hekk din is-sitwazzjoni. L-Ispirtu ta' Alla, dan ir-riħ qawwi, dan il-ħoss li jimla d-dar kollha, l-Ispirtu ta' Alla fis-sitwazzjoni li qed ngħixu. Kemm tkun ħaġa sabiħa, interessanti, kieku jkollna nieqfu nirriflettu u nippruvaw nilmħu, naraw l-ispirazzjonijiet, id-dawl li qiegħed jagħtina l-Ispirtu ta' Alla f'din is-sitwazzjoni. Allura l-Ispirtu ta' Alla li xejn ma jista' jżommu. U Salluqa jgħaddi mbagħad għal dak li hu viżejf, għal dak li jidher. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u għadu fuq kull wieħed minnhom. Interessanti għaliex Salluqa l-ewwel qabel kollox jgħidilna li dan in-nar kważi kien xi ħaġa waħda. L-Ispirtu ta' Alla li oriġinarjament huwa wieħed. Imma l-kemm huwa wieħed, dan in-nar jitqassam, daw l-ilsna qishom tan-nar jitqasmu u joqogħdu fuq kull wieħed. Minna l-Ispirtu Santu niżel iva fuq il-Knisja. L-Ispirtu Santu niżel iva fuq il-komunità li temmen. Imma l-Ispirtu Santu niżel l-ewwel qabel kollox fuq kull min jemmen, fuq kull nisrani, fuq kull wieħed u kull waħda minna. Il-koll kemm aħna għandna l-Ispirtu ta' Alla fina. U din hija verità li rridu kemm jista' jkun inkunu konxi minna. U rridu napprezzawha. Kull wieħed qasmu u għadu fuq kull wieħed minnhom. X'ma joqgħodx attent il-Kristjan biex jirrispetta kull bniedem, kull persuna sa mill-bidu ta' tnissejl tal-ħajja. Imma mhux biss, sal-aħħar net, sal-aħħar momenti tal-ħajja. Anki jekk fl-idija tad-dinja dan il-bniedem m'għadux irendi, dan il-bniedem m'għadux produttiv, allura m'hemmx bżonnu, allura aħjar inwarbuh bl-iskuża li ma rridux inħallu ħibati. Dak ukoll għandu l-Ispirtu ta' Alla fih. Allura verament għandu dritt li jkun stmat, li jkun maħbub, li jkun apprezzat. Ħażin għalih dak il-bniedem illi jmiss lill-Alla, jmiss l-Ispirtu ta' Alla f'xi persuna dajfa kemm dajfa. Ħażin għalih dak il-bniedem li jipprova jbabas mal-amara mad-dar tal-Ispirtu Santu. Ħażin għalih, ħażin għall-bniedem. U allura mtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. Interessanti għax jekk tiftakru aħna fil-bidu ta' din il-lezzjon edna illi San Luqa jikkolloka din il-ġrajja f'Pentekoste biex jgħidilna illi ir-rigal, id-don tal-Ispirtu Santu jisboq ir-rigali l-oħra kollha li jista' jagħtina Alla. Ir-rigal tal-ewwel frott, il-bikri, ir-rigal tat-toraħ tal-kelma. Però ejjew naraw ftejt bliema mod Alla kien jagħti dawn ir-rigali b'mod speċjali, bliema mod Alla kien jagħti lill-poplu Ludi ir-rigal tal-10 kelmiet. Ir-rigal tal-kelma, ir-rigal tat-toraħ. Jekk inqalbu f'kapitlu 17 tal-Ktieb tal-Esodu, insibu ġrajja majestuża illi fija
Mose jitla fuq il-muntanja, jitla fil-oli. U Alla jibda jinżel fi sħaba. U meta jinżel fi sħaba Alla x'jiġri. Meta jinżel fi sħaba jirrakkontalna l-ktib tal-Esodu, ikun hemm terremoti, ikun hemm nirien, ikun hemm riħ qawwi. Mela r-riħ qawwi, in-nar, mhumiex għajr sinjali tad-divinità. Sinjali tal-preżenza ta' Alla illi jiġi f'nofs il-bnedmin. U jekk ir-riħ huwa sinjal tal-qawwa, tal-enerġija, in-nar huwa sinjal ta' sħana, huwa sinjal tal-komunjoni, tal-komunità, huwa sinjal tal-imħabba, imma wkoll sinjal tal-purifikazzjoni. In-nar huwa sinjal tat-tindif. U wieħed mir-rabbini Lot, Johannan, ir-rabbinu, jgħidilna xi ħaġa sabiħa ħafna. U jiddeskrivi u jispjega l-inżul ta' Alla fuq is-Sinaj u l-mod kif Alla jikteb l-10 kelmiet, il-kmandamenti. Jgħidilna dak il-ħoss qawwi, dak ir-riħ qawwi li jinstema' fuq il-muntanja Sinaj inbidel vuċi. U din il-vuċi meta waslet isfel qalb in-nies minn fuq il-muntanja għal pjanura tad-deżert, ittrasformat ruħha din il-vuċi nbidlet f'70 lingwa biex kulħadd ikun jista' jifhimha. Dan hu l-mod kif jispjega, mod sabiħ ħafna, kif jispjega dan ir-rabbi Johannan illi l-kelma, l-10 kelmiet, il-kelma ta' Alla tiġi mismuha u milquha minn ħafna ilsna, minn ħafna popli. Ma ninsewx illi fl-Antik Testament illi dija illi in-nazzjonijiet infirdu u inqasmu u l-lingwi ma baqgħux waħda imma saru 70, toriġina ruħha tibda dil-lidija fil-ġrajja tal-ktib tal-Ġenesi kapitlu 11, il-ġrajja ta' Babel, tat-torri ta' Babel. Ekku jgħidilna l-awtur tal-Ġenesi li dawn in-nies tħawdu bejnietom. Għaliex tħawdu dawn in-nies? Tħawdu għaliex il-magna li kienet tmexxihom, ir-ruħ, ir-ruwaħ li kien jagħtihom l-enerġija tal-ħajja tagħhom ma kienx l-ispirtu tal-Alla, ma x'kien? Kienet is-supervja. Kienet il-kompetizzjoni, kienet ejjew nagħmlu torri illi jilħaq lill-Alla, li jilħaq sas-sema, biex nagħmlu isem għalina fuq l-art. Is-supervja. U x'jiġri meta ir-ruħ tal-bniedem tkun is-supervja? Meta l-enerġija li tmexxi lill-bniedem tkun lejra, tkun il-kompetizzjoni, x'jiġri? Sempliċi, il-konsegwenzi huma il-firda, il-konsegwenzi huma id-demm, il-konsegwenzi huma il-mibeda, il-konsegwenzi huma id-dwejja. U allura meta Salluqa jgħidilna li dejru dawn l-ilsna qishom tan-nar, l-instema dan il-ħoss li mela din id-dar, qiegħed jgħidilna fi ftit kliem li dak li ġara fl-Esodu meta Alla jagħti l-kelma, l-10 kelmiet il-kmandamenti lill-poplu ta' Iżrael, meta Alla jkun preżenti jinżel fuq il-muntanja, issa Alla jerġa' jkun preżenti b'mod iktar sħiħ, b'mod iktar reali, jerġa' jagħmel patt ġdid bħal dak ta' fuq is-Sinaj, imma patt illi lil dak tas-Sinaj jagħmlu patt skadut illi jissupera lil dak tas-Sinaj. Għaliex? Għax issa il-liġi ta' Alla, il-kelma ta' Alla, mhix iktar mogħtija fuq it-twavel, mhix iktar miktuba fuq il-ġebel, imma miktuba fil-qalb tal-bniedem. Kif kien qal permezz tal-profeti, il-profeta Ġeremija u l-profeta Eżekkiel. Nagħmel patt ġdid magħkom. Il-kelma tiegħi niktibha mhux fuq it-twavel, imma fuq il-qalb tagħkom. U jiena nkun Alla tagħkom u intom tkunu il-poplu tiegħi. Dan kollu qiegħed jgħidulna Salluqa permezz ta' din il-ġrajja. Qiegħed jgħidulna Salluqa b'dawn ir-riferimenti indiretti għall-Antik Testament. Illi li kieku ma tiflejx, ma tirriflettix sew fuq is-silta, jaqbżulek.
u ma tarafx, ma tifhimx ir-rikkezza, iż-sbuħija tal-ġrajja kif jiktiba dan l-awtur sagru San Luqa. U x'jiġri? Allura il-koll jimtlew bl-Ispirtu Santu. Il-koll jimtlew bl-Ispirtu Santu u jibdew jitkellmu bil-sna oħra. Ek din l-espressjoni il-koll jimtlew bl-Ispirtu Santu insibuha biss f'San Luqa, fil-Vanġelu u fl-Atti, ma ninsewx li anki l-Atti tal-Apostli l-awtur tiegħu u San Luqa. U nsibuha għal 15-il darba. Jekk tiftakru, l-ewwel li nsibuha huwa fil-Vanġeli ngħidulhom tal-infanzja. Jiġifieri fil-bidu tal-Evanġelju ta' San Luqa. U Marija imtliet bl-Ispirtu Santu, u Giuseppi kien mimli bl-Ispirtu, u Elisabetta kienet mimlija bl-Ispirtu Santu, u Zakkarija mtela bl-Ispirtu Santu. U din l-espressjoni li juża San Luqa fil-Vanġelu kif ukoll fl-Atti tal-Apostli, jużaha proprju hawnhekk biex jurina illi meta jien u int nilqgħu lill-Ispirtu ta' Alla fina, jiġrilna lilna wkoll l-istess bħal Marija, bħal Giuseppi, bħal Zakkarija, bħal Elisabetta, bħal Rajja, bħal Xmun, bħal Anna li kienu fit-tempju. Aħna wkoll nagħmlu esperjenza vera tal-laqgħa tagħna mal-persuna ta' Ġesu. U allura ikompli l-awtur sagru, ikompli San Luqa, jgħidilna li bdew jitkellmu bil-sna oħra skont mal-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. Hekk diġà semmejna kif dan ir-Rabbi Johannan jiddeskrivi illi il-ħsejjes, il-vuċi ta' Alla trasformat ruħha f'70 lingwa biex kulħadd jista' jifhimha. Hekk San Luqa żgur li għandu f'moħħu din it-tifsira li jagħti kemm dan ir-Rabbi Johannan kif ukoll wieħed filosfu ludi, Filun tal-Ixandra, Filone ta' Alessandria tal-Ixandra. Dan ukoll u jispjega il-ġrajja tal-Esodu, u jispjega kif Alla jinżel fuq il-muntanja, ikompli jgħid illi din il-vuċi ta' Alla, din il-vuċi illi Alla jitkellem biha, l-ewwel qabel kollox instemet bħala rieħ. Imbagħad deret bħala nar. Imbagħad dan in-nar jaqbad din il-kelma li hu xebbaħa ma' nar jaqbad marret u qadet fuq l-irjows kollha ta' dawk li kienu fil-pjanura tad-deżert taħt il-muntanja Sinaj. U allura San Luqa illi kien jaf l-awturi ta' żmienu għax fil-bidu tal-Vanġelu jekk tiftakru qalilna illi qatt iqalleb u qatt jara x'irid idaħħal u x'irid iħalli barra biex jikteb meta jkellem lil Teofilu, Għażiż Teofilu, tiftakru fil-bidu tal-Vanġelu. Jiena qarraxt jgħidilna San Luqa, jiġifieri qatt jara fid-dettall, qatt jara fil-font x'għandu jikteb u x'għandu jħalli barra. Allura San Luqa qabad dawn l-awturi u biex lilna jispjegalna, biex jurina kif l-Ispirtu ta' Alla jiġi f'kull wieħed u f'kull waħda minna inqeda b'lingwaġġ illi n-nies ta' żmienu diġà kienu jafu, diġà kienu semgħu bih. U bdew jitkellmu bil-sna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. Hekk diġà qegħdin ninnutaw illi San Luqa għandu f'moħħu irid jurina li l-Ispirtu ta' Alla mhux marbut ma' xi tip ta' nies biss, mhux marbut man-nies li jiġu l-Knisja, mhux marbut mal-Maltin, mal-Awċini jew mal-Ewropej, mhux marbut man-nies tas-South America li jaċċettaw il-fidi, imma marbut ma' kull lingwa, ma' kull bniedem, ma' kull bniedem. U ma nitbedowx fil-lingwi, fil-pajjiżi u fin-nazzjonijiet. Ħafna drabi aħna wkoll madwarna forsi fil-familja tagħna stess. Nistgħu immorru bl-impressjoni li għandna nies li huma barranin għall-fidi. Nies li lilhom il-fidi ma tgħidilhom xejn. Nies li lilhom il-kelma t'Alla hi barranija għalihom jew huma barranin għalija. Mu veru xejn.
Hija sempliċement impressjoni, sensazzjoni tagħna. Ħafna drabi huma mekkaniżmi ta' difiża illi l-persuna tkun qed tpoġġi huma maskli illi l-bniedem ipoġġi biex min għalih jiddefendi ruħu mill-Ispirtu ta' Alla, ma fil-fatt dan l-Ispirtu ta' Alla jitkellem b'kull lingwa ma' kull bniedem, ma' kull persuna. Jitkellem b'kull lingwa ma' kull kultura. Jitkellem b'kull lingwa mal-bniedem f'kull sitwazzjoni. Jekk il-bniedem hux drogat, jekk il-bniedem hux separat, jekk il-bniedem hux bniedem li jemmen li jmur il-Knisja, jekk kull bniedem hux ma jipprattikax, jekk il-bniedem ma jridx jagħti każ, dan l-Ispirtu ta' Alla jkellem lil kull bniedem, kull tajjeb, kull pożittiv li hemm fil-bnedmin ġej minn dan l-Ispirtu ta' Alla. U allura bir-raġun li dan l-Ispirtu ta' Alla jitkellem bilsna differenti, bil-ilsna kollha. F'Ġerusalem kien hemm xilut, hekk qisu hawnhekk sal-Luqa jaqleb ix-xena. Jgħidilna li kien hemm xilut li kienu nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. U mal-instema dan il-ħoss inġabret kotra kbira l-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Hekk x'kienu qegħdin jgħidu? X'naħseb importanti mmorru mill-ewwel għal dak li kienu qegħdin jgħidu. Sal-Luqa fl-aħħar ta' din is-silta jgħidilna li kienu qed jgħidu, kienu qegħdin jitkellmu dwar l-eġubijiet ta' Alla. X'kienu dawn l-eġubijiet ta' Alla? L-imħabba li Alla għandu għalina l-bnedmin. L-imħabba li Alla għandu għal kulħadd, għal kull bniedem. U dak li kienu qegħdin jgħidu ma kinux qegħdin jgħiduh biss bil-kliem, imma kienu qegħdin jgħiduh ukoll bil-ħajja tagħhom. Il-ħajja tal-ewwel komunità nisranija kif irrakkonta l-istess atti tal-Apostli. Illi kienu nies li meta l-oħrajn iħarsu lejhom kienu jindunaw li huma ferħanin, li jħobbu lil xulxejn, li jaqsmu kollox flimkien, li jgħinu lil xulxejn, li jissapportjaw lil batut, li jagħtu daqqatejt il-kull minnu fil-bżonn. U din il-lingwa, dan il-messaġġ beda jifmu kulħadd. Il-lingwa tal-imħabba jifhimha kulħadd. L-eġubijiet ta' Alla mhux biss imxandrin u imħabbrin imma wkoll mejxa fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Din l-imħabba, r-rispett, il-paċenzja, l-maħfra jifhimhom kulħadd. Hija lingwa li kulħadd irid jisma', li kulħadd jixtieq jisma', li kulħadd jifhem meta jismagħha u li kulħadd jista' jittieħed u jitgħallem malajr jitkellem biha. Ekku din hija l-lingwa li dawn il-Lut nies twajba. Interessanti għax il-kelma nies twajba hija kelma teknika li turi nies li jobdu it-toraħ, nies li jobdu l-kmandamenti. U dawn in-nies Lut sal-Luqa jagħmilha ċara li l-ewwel qabel kollox id-destinatarji tal-messaġġ ta' Ġesu huma l-Lut. Ġesu l-ewwel li ġie biex isalva lil poplu Ludi. Imma jagħmilha ċara wkoll li l-Vanġelu jitla' iva minn Ġerusalem imma jispiċċa Ruma. Ma ninsewx anki l-plott stess tal-kitbiet ta' sal-Luqa li huma l-Vanġelu l-atti tal-Apostli. Il-Vanġelu jibda Ġerusalem, fl-ewwel kapitlu Zakkarija li qiegħed f'Ġerusalem, jadura lill-Alla jagħmel l-inċens u jispiċċa fejn? L-atti tal-Apostli jispiċċa San Pawl Ruma. Il-Vanġelu l-kelma li tinxteret mad-dinja kollha ta' dak iż-żmien. Hekk bir-raġun li din il-kelma m'għandix konfini, din il-kelma ma tista' żomma b'xejn, din il-kelma tinfet kull ħajt, din il-kelma tal-imħabba ma nistgħux ngħidu għal dak jew għal dik ma toġġ. Ħadd minna ma jista' jgħid isma' dik il-persuna tgħidilha għal xejn. Dak l-ieħor lill-Alla ċaħdu ma nistgħu naqtu qalbna minn ħadd. Għax illum l-Ispirtu ta' Alla qiegħed jgħidilna li huwa l-enerġija, il-pożittività li hemm f'kull persuna, f'kull bniedem, mhux biss f'dawk li jemmnu, imma wkoll f'dawk li qatt ma semgħu b'Ġesu. U interessanti għax dan il-ħoss, jew aħjar traduzzjoni iktar litterali, din il-vuċi ħawdet lil dawk li semgħuha. Għaliex? Għax kulħadd kien qiegħed jifhem bl-ilsien tiegħu.
U hawnhekk għandna l-kelma il-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-irsin tiegħu, il-koll imħawdin hija l-istess kelma li juża l-ktieb tal-Ġenesi f'kapitlu 11 meta jitkellem dwar il-ġrajja tat-Torri ta' Babil. Il-koll kemm huma tħawdu. Imma dawk tħawdu u infirdu f'70 lingwa jgħidilna l-ktieb tal-Ġenesi. U dawn tħawdu għax kull lingwa is-70 li huma kienu qegħdin jifhmu l-istess messaġġ. Għax issa dak li qabel kien mifrut issa ingħaqad. Il-popli li qabel kienu mifrudin, diversi minn xulxin, differenti, issa saru poplu wieħed fl-imħabba, fl-Ispirtu ta' Alla. U allura miblowejn u mistaġbejn jgħid Salluqa. Bdew jgħidu dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilija, mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu bil-sienar twelidu. Jekk innotajtu għal 3 darbiet Salluqa f'dawn is-6 versi għal 3 darbiet jerġa' jirrepeti illi kull wieħed u kull waħda minnhom dawk li kienu hemm kienu qegħdin jifhmu għalkemm kienu ta' lingwi differenti, kienu qegħdin jifhmu dak li kienu qegħdin jgħidu d-dixxipli għal 3 darbiet. Allura l-Ispirtu ta' Alla m'għandux barrieri, l-Ispirtu ta' Alla m'għandux konfini. U biex ikompli jurina u jiddeskrivi iktar fid-dettall, Salluqa jsemmi il-pajjiżi, Partin, Medin, Elamin, nism il-Mesopotamja, jsemmi 16 il-pajjiż. 16 il-pajjiż. Imma l-iktar importanti id-dettalli jsemmi nies li ġew minn Ruma. Aktarx l-istudjużi jgħidulna li aktarx din il-lista tal-pajjiżi ta' dawn is-16 il-pajjiż, aktar li Salluqa saba fis-Sirja din il-lista. U hija l-lista li kellhom fis-sinagogi tas-Sirja, il-lista tal-Lut jgħidulhom tad-diaspora. Ġifieri l-Lut illi ma kinux jgħixu f'Ġerusalemm u f'Iżrael, imma kienu mifruxejn mal-pajjiżi tal-madwar, Turkija, is-Sirja, saħansitra anki l-Arabja. Allura, din il-qabad din il-lista Salluqa li kienet diġà teżisti u x'għamel? Poġġija f'din il-ġrajja tal-Atti tal-Apostli biex jurina ħaġa waħda. Dak li diġà qedna, illi l-Ispirtu ta' Alla huwa għal kulħadd. Il-lingwa tal-imħabba, il-lingwa tal-karità, tal-aċċettazzjoni ta' bejnietna jifhimha kulħadd. Ekku allura jekk għandek xi adolescenti li ma tistax tifhmu, jekk qiegħed f'relazzjoni u bħalissa għaddej minn kriżi, minn diffikultà, minn problema għax ma tistgħux tifhmu lil xulxejn, jekk għandek l-inkwiet maħutek fuq il-wirt, jekk forsi miġġielet mal-ġenituri tiegħek għax jippreferew lil xi ħadd, jekk għandek l-inkwiet ma' sħabek ta' fuq ix-xogħol, hekk jiena ngħidlek aktar xem problema ta' lingwaġġ, problema ta' komunikazzjoni. Il-problema illi minix nuża, li m'intix tuża il-lingwa tal-imħabba. Għax dik il-lingwa jifhimha kulħadd. Ipprova uża iktar il-lingwa tal-imħabba. Ipprova iktar kun bniedem ġeneruż. Ipprova uża iktar il-maħfra. Ipprova uża iktar il-paċenzja. Ipprova uża iktar il-ħlewwa. U għara kif din il-lingwa tal-imħabba tbiddel għandha saħħa kbira li taqsam il-blad tal-Irjus Ibsa, tal-Qlub Ibsa. Din hija l-lingwa tal-imħabba, il-lingwa tal-Ispirtu ta' Alla. Ekku nixtieq li nikkonkludu propju din il-lezzjo divina, ekku nikkonkludu l-lum permezz din il-lezzjo anki iż-żmien tal-Għid, u żmien tar-Randan. Is-sena kien ħafna partikolari dan iż-żmien tar-Randan u żmien tal-Għid. Bil-konsapevolezza bl-awareness ta' dan ir-rigal. Ekku nixtieq il-lejla nistħajluna dawk it-tfal illi filgħodu fil-ġurnata tal-miliet filgħodu joħorġu barra ferħanin kuntenti bir-rigal tagħhom. Iridu juruh ir-rigal tagħhom lil xulxin lill-oħrajn, ma fl-istess ħin tant jibżgħu għalih li ma jridux li xi ħadd imissulhom dan ir-rigal. Kuntenti għax irċivew forsi dak li xtaqu.
Ekku nixtieq li matul dan iż-żmien tas-sena li ser nibdew, propju għada, mhux hekk nibdew nerġgħu żmien ta' matul is-sena. Jieqaf iż-żmien privileġġjat sabiħ tal-għid. U nerġgħu nibdew żmien komuni, però huwa żmien mimli bl-Ispirtu ta' Alla. Huwa żmien li se jkun imdawwal, se jkun mejjun, se jkollna l-qawwa ta' dan l-Ispirtu Qaddis, ta' dan ir-rigal li l-mulej l-lum fil-providenza tiegħu oġbija tina. Ekku ma ninsewx nixtieq nispiċċa kif bdejt. Ma ninsewx li l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu ta' Alla mhux fantasija, mhux immaġinazzjoni. L-Ispirtu ta' Alla huwa realtà, huwa dik il-parti sabiħa, pożittiva li hemm fik. Is-sentimenti tajbin li għandek. Tgħiduli allura min ma jemminx u jagħmel il-karità u jħobb, huwa l-Ispirtu ta' Alla fih li qed jaħdem. U dak ma jafx li huwa l-Ispirtu ta' Alla, imma jien u int nafu. U x-xogħol tagħna allura x'se jkun? Il kemm jista' jkun dan l-Ispirtu ta' Alla inħalluh liberu, nagħtuh il-libertà kollha possibbli, ħalli jaħdem, ħalli jieħu nifs fina, ħalli jimlina bil-qawwa tiegħu. U aħna meta nisemgħu il-kelma ta' Alla u meta niġu niċċelebraw l-Ewkaristija, kull ma nkunu qegħdin nagħmlu, nkunu qegħdin dan l-Ispirtu ta' Alla nieħdu ħsiebu. Nkunu qegħdin dan l-Ispirtu ta' Alla nagħmlu l-wisa. Nkunu qegħdin dan l-Ispirtu ta' Alla nippruvaw nżommulu d-dar li għall-persuna tagħna nadifa. Nkunu qegħdin lil dan l-Ispirtu ta' Alla inħejjulu dar li fija jista' jiffunzjona, jista' jaħdem. Imma jibqa' dejjem hu l-awtur prinċipali. Dejjem jibqa' hu dak li jmexxina fit-tajjeb, fis-sabiħ, fil-veru. Hekk il-mulej lil kull wieħed u kull waħda minna. Hekk jimlina l-lejla b'sens ta' ratti l-ħajr, b'sens ta' ringrazzjament għal dan id-don, għal dan ir-rigal. U jimlina wkoll b'sens ta' responsabilità. Jalla kull wieħed u kull waħda minna nieħdu ħsieb tassew dan ir-rigal u ma jservejx mill-miliet sa San Stefnu. Intemmu din il-lezzjoni divina permezz ta' kant sabiħ bit-Taljan. Ejja nar ta' Alla, ejja fina. Inti li timlina bil-ferħ, inti li timlina bil-paċi tiegħek. Il-lejl it-tajjeb.
Spiritu